Bil-flus li nġabru fil-kampanja tal-Pink October Movember tas-sena l-oħra, il-Fondazzjoni Marigold xtrat u preżentat magna ġdida li ċ-Ċentru tal-Onkoloġija Serent Nimamo. Bis-saħħa ta' din il-magna ġdida se jitnaqqas sew l-iskareġġ li għaddu minnu nisa morda bil-kanċer fl-onq tal-utru. Dan kif dawn in-nisa li jgħoddu għal madwar 25 kull sena ikollhom bżonn imorru Londra biex itemmu trattament ta' kimoterapija tagħhom. Issa grazzi għal din il-magna dawn in-nisa jistgħu jibdew u jtemmu it-trattament f'Malta. Il-konsulenta Crystal von Brogdorf spjegat kif fi proċess imsejjaħ brachytherapy dawn in-nisa jieħdu radioterapija esterna tul it-trattament, iżda mbagħad jiġu bżonn radioterapija interna biex itemmuh li jingħata permezz ta' din il-magna li tagħti doża qawwija ta' radioterapija lit-tumur waqt li tipproteġi l-organi ta' madwaru. Now we're training the team to be able to give it in Malta, and we need this ultrasound because during the procedure we insert metal rods into the uterus to make sure they're in the right position. We can't do that without this ultrasound. This is absolutely key. And this is why we are so grateful to everyone who has looked at the billboards and picked up the phone and donated money, because these are the results of all that campaigning and fundraising and hard work. Preżenti għall-attività li rat il-preżentazzjoni ta' din il-magna li ċ-Ċentru tal-Onkoloġija Serent Nimamo kien hemm Rita Brinkat li ġildet b'suċċess il-kanċer f'sidira. Mal-mikrofonu ta' One News qasmet l-istorja tagħha li bdiet meta laqgħet l-istedina l-mammogram b'xejn f'invit li sabet fil-letterbox. Batu għalija għax għaluli li hemm traċċi li jistgħu jiżviluppaw bħala kanser. Ġifieri dawn mista tħossuhom intom se tarawhom bajnejkom u kellu jinqata' l-ewwel sider. Hija kompli tispjega kif wara dan l-episodju baqgħet tiċċekkja lilha nnifisha b'mod regolari. Bqajt niċċekkja sidri ieħor għalhekk huma importanti iż-żewġ affarijiet u din tajjeb li tispjega. Allura bqajt niċċekkja sidri ieħor u derli li ħassejt xi ħaġa stramba kien għadha qasi boċċa ġifieri jara kemm battu fi stadju bikri imma dejjem għax iċċekkjajt bidejja. Fix-xahar li ra l-bidu ta' kampanja oħra bl-istess an, iċ-Chairperson tal-Fondazzjoni Marigold Michelle Muscat ħeġġet lill-pubbliku biex jagħti donazzjonijiet tiegħu. Namlu appell għal dis-sena wkoll għandna proġett ieħor sabiħ li kull bambin irid jekk iseħħ jibda jkollna wkoll servizzi onkoloġiċi li jibdew isiru fil-komunità, jibdew isiru mid-dar ukoll. So hopefully jekk in-nies jagħtu Pink October, Movember, tgħin il kulħadd, tgħin l-NGOs kollha, fl-aħħar mill-aħħar tgħin lill-pazjenti li jkunu għaddejjin mill-marda tal-kanċer.